Wieħed mill-isbaħ vrus tal-iskrittura eżistija huwa dak li jgħidilna fl-Evanġelu ta' San Ġwan kapitlu 3 vers 16 meta jgħid li Alla hekk ħabb id-dinja li tal l-Ibnu l-waħdini sabiex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Huwa vers eżistija li żgur naħseb ħafna minna nafuh blament għaliex huwa ċavetta biex ngħidu hekk li biha aħna nistgħu nifhmu il-passjoni tal-Mulej Ġesu. Warajja hemm l-imħabba tal-Alla, però qabel ma nidħlu eżattament f'din il-meditazzjoni tagħna llum. Hekk nixtieq li nirriflettu ftit fuq ħaġa oħra li aktar għandha x'taqsam mal-livell ta' kultura fil-pajjiż tagħna, fil-Knisja tagħna f'Malta u f'Għawdex. Aħna ngħixu f'realtà ta' Knisja fejn mod speċjali f'dawn iż-żmien se jkollna rappreżentazzjoni tal-passjoni b'diversi modi. Purċissjoni tal-ġimgħa kbira, ċerti purċissjonijiet li anke jsiru ħadd il-palm, tant wirjiet, pageants, plays, esebizzjonijiet. Huma kollha fihom infushom affarijiet tajbin, però rdu noqogħdu attenti eżistijej minn ħaġa waħda. Il-possibilità li dawn l-affarijiet din ir-rappreżentazzjoni tal-passjoni ta' Ġesu issir sempliċement kultura, issir sempliċement tradizzjoni. Issir xi ħaġa li nieħdu pjaċir nagħmluha, imma l-ispirtu veru tagħha ikun qiegħed jispiċċa. Noqogħdu attenti li minkejja minn tant ċelebrazzjonijiet li esternament huma reliġjużi, l-ispirtu li bihom nagħmluhom ma jkun spirtu pagan. Jiġifieri ma jkunx hemm relazzjoni ġenwina ma' Alla li twassalna għal konverżjoni vera fil-ħajja tagħna. U mhux li noqogħdu nieħdu pjaċir nilbsu fil-purċissjoni tal-ġimgħa kbira, u mhux nieħdu pjaċir noqogħdu nlibsu tfal tagħna ħa narawhom, naħdulhom il-videos, naħdulhom ir-ritratti biex imbagħad jgħaddi kollox noqogħdu narawhom. Irid noqogħdu attenti eżistijej illi l-passjoni ta' Ġesu aħna fi żminijietna ma nwaqqawix għaċ-ċajt. U nkunu qegħdin inwaqqgħu għaċ-ċajt jekk il-manifestazzjonijiet reliġjużi esterni tagħna ikunu vojta mill-ispirtu ta' Alla u mlibsin bl-ispirtu ta' dinja, spirtu ta' pika, spirtu ta' fanatizmu, spirtu ta' xew, spirtu ta' min se jidher. Jekk dan ikun il-każ, jeħtieġ konverżjoni ġenwina anka f'dak li aħna nagħmlu f'dawn il-sebizzjonijiet tal-passjoni tal-Mulej. Noqdu ħafna attenti eżisti, għaliex dawn jistgħu jkun kurrent. Jekk hawn kurrent fis-soċjetà tagħna li jrid ineħħi s-salib mill-post pubbliku, aħna fil-Knisja jista' jkun ikollna desagrazzjoni tas-salib ta' Kristu, mhux billi nwarbuh, imma billi nippreżentawh lis-soċjetà, però qalbna tkun il-bot mis-salib veru tal-Mulej. Allura jeħtieġ li hekk f'dak kollu li anke nagħmlu f'dawn iż-żmien aħna nirriflettu sew fuq din il-ħaġa eżistijej. Kien rappreżentazzjoni l-immaġni reliġjuża tal-passjoni ta' Ġesu fil-Knisja f'Malta u f'Għawdex kemm tassew inħalluha tkun esperjenza ta' Alla u mhux biss xi ħaġa kulturali. Ejjew nitlu ftit issa eżistijej f'din l-imħabba tal-Mulej li tkellimna dwarha li San Ġwan jitkellem minnha. Din il-passjoni eżistijej li Ġesu għadda minnha hija motivata minn raġuni waħda partikolari. Illi ġbija ta' Ġesu mislub jgħinna biex nifhmuha. Irridu nifhmu, jekk irridu nifhmu l-Ġesu msallab, illi r-relazzjoni bejn Alla u l-bniedem għandha ġerħa. Ir-relazzjoni bejn Alla u l-bniedem hija midruba bid-dnub. U din ir-realtà ta' dnub eżistijej hija realtà profonda li jeħtieġ li nifhmu minnha, nifhmuha jekk irridu nifhmu eżattament il-passjoni ta' Ġesu. Għaliex aħna nemmnu kif nisqaru fil-Gretu li Ġesu miet minħabba dnubiet tagħna. Mela dak li jeżisti anke fil-qalba tal-passjoni ta' Ġesu mhijiex biss imma hija parti importanti ħafna ir-realtà ta' dnub li jeżisti fil-ħajja tagħna personali, fir-relazzjoni tagħna personali ma' Alla, però anke fir-realtà tagħna bħala il-poplu ta' Alla, bħala bnedmin maħluqin minn Alla. Ir-relazzjoni bejna
u bejn Alla l-imbirek hemm xi ħaġa li jfixkilha dak ninsejħulu id-dnub. Id-dnub eżistijej profondament huwa offiża lil Alla għaliex. Mhux għaliex se jeffettwa lil Alla fih innifsu, imma fir-relazzjoni tagħna miegħu Alla juri kompassjoni mal-bniedem li huwa miġruħ bid-dnub għaliex id-dnub ikisser il-bniedem fih innifsu. U Alla li jħobb il-bniedem ma jistax jibqa' indifferenti lejn il-bniedem. Imma Alla iħoss għall-bniedem eżistijej. U l-ewwel meditazzjoni li nagħmlu meta nħarsu lejn Ġesu mislub, lejn ix-xbieħa tal-mislub fil-ħajja tagħna, trid tkun din. Alla mhuwiex indifferenti għad-dnub tiegħi. Alla mhuwiex indifferenti għad-dnub tiegħek. Il-mulej jinteressah li aħna ma nibqgħux nidimbu. Għaliex id-dnub ikisser il-ħajja tagħna u d-dnub ikisser ir-relazzjoni bejna u bejn Alla. U allura rridu nistaqsu lil nfusna aħna indifferenti lejn id-dnub. Inkella nut li jeżistijej nimmeditaw il-Ġesu mislub u aħna qalbna tibqa l-istess titpaxxa meta nidimbu u tfittex tixtieq bħerqa kbira l-okkażjoni ta' dnub. Bl-istess mod eżistijej li Ġesu fuq is-salib jirrifjuta d-dnub tal-bniedem. Ekk ukoll aħna wkoll il-meditazzjoni tagħna, il-ħarsa tagħna lejn Ġesu, il-ħarsa tagħna lejn dak li aħna sallabnieh bid-dnub tagħna. Titwassalna sabiex aħna iva nistmerru bil-qawwa kollha tagħna id-dnub f'ħajjitna. Allura eżistijej il-meditazzjoni tagħna li narfu kemm Ġesu ħabna fuq il-salib, kemm ħafna fil-passjoni tiegħu u ħabna sal-aħħar. Il-meditazzjoni tal-passjoni issir duwa issir fejqan għalina jekk aħna nixtiequ nelbu d-dnub f'ħajjitna. Mod konkret dan ifisser li jekk hemm realtà ta' dnub fil-ħajja tiegħek li inta tissiba diffiċli sabiex tinqata' minnha. Titlob dwarha, tqerra, imma tħossok li xorta waħda tibqa' taqa' fiha. Illum nixtieq nistiednek sabiex timmedita aktar ta' spiss il-passjoni ta' Ġesu. Ħalli tidħol aktar fl-imħabba tiegħu lejk, ħalli ssir l-unika motivazzjoni għalik biex ma tidnibx. Meta tifhem kemm Ġesu ħabbek u tifhem id-dnub xi jfisser għal Alla, mhux biss xi jfisser għalina. Flimkien ma' dir-realtà eżistijej ta' dnub nifhmu għaliex Ġesu lilna ħabbna għall-aħħar. Ir-raba' Vanġelu, l-Vanġelu skont San Ġwan, jgħidilna proprju li Ġesu ħabb il-tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar u bekk li jiftaħ il-kapitlu li daħħalna bil-mod il-mod fil-ġrajja tal-passjoni il-mewt il-qawmien ta' Kristu. Ġesu ħabbna l-aħħar. Ħabbna l-aħħar fis-sens tal-Vanġelu kif inhu miktub ma jfissirx li dik kienet l-aħħar fażi fejn Ġesu ħabbna. Issa Ġesu wasal lejn l-aħħar ta' ħajtu isu qed jgħidilna l-Vanġelu Ġesu ħabbna f'ħajtu kollha. Ma tfissirx hekk. Imma ħabbna l-aħħar iġifieri urina l-estremità tal-imħabba tiegħu fejn tista' tmur. Traduzzjoni ta' dan il-vers bl-Ingliż qiegħda vera sabiħ. He showed them the full extent of his love. Toħroġ ħafna sabiħa, hija aktar mirquma. Jurina l-milja tal-imħabba tiegħu li iktar minn hekk Ġesu ma jistax lilna iħobbna. Għaliex Ġesu eżistijej sjurina l-quċċata l-milja tal-imħabba tiegħu. Billi lilna tassew isalvana Ġesu iħares lejn il-ħajja tagħna mhux kif inħarsu li aħna fuq dil-art, però jħares lejn ħajjitna kif se tispiċċa dejjem fil-ħajja ta' dejjem. Se jkun id-destin tiegħek fl-eternità. Alla iħares lejn ħajjitna minn hemmhekk min-naħa l-oħra ħbib tiegħi. U forsi aħna ma nifhmux biżejjed kemm Alla ħabna għax għadna ma fimniex biżejjed id-dimensjoni tal-eternità fil-ħajja tagħna. Ngħid fil-ħajja tagħna għaliex mhix il-ħajja ta' wara l-mewt, hija l-ħajja tiegħek li bdejt tgħixha issa u se tkompli tgħixha wara. L-eternità mhijiex appendiċi għall ħajja tagħna fuq dil-art bħal meta jkollu